xogħol u snajjat bati dil-ġrajja dik tal-ima parir tassew ġenwi fil-gwerra konna tarka sajjida li raw il-arqa fleli ibarka u ħidma dirajn ta' nies besli għax aħna nafu li mhux sew is-sagrifiċċji jintesew għalhekk illum ninġabru infakru lil Malti miktuba bl-esperjenza bil-mart fil-ġuħ paċenzja jekk lejna troddu stima għal-ġid miksub ma' snin konna fil-għawt fl-inkwiet ma' udi kburin lil-kol Malti min stinka fil-baċiri min qatma far bil-liri fil-fid il-wens tal-qima matta tal-matuti min raqad bla ma trejja bluġieħ ma sabx fejja u dwejja qatt ma semma għax jafda fid-destin ħabib li qed tismani bl-insen li l-ħalliq tani unanni l-brus l-inġemma biex noġbu lil xulxin